Insellmilkom illum it-3-26 ta' Mejju festa ta' San Filippo Neri. Nilqakom mal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Nitolbu llum għal dawk il-persuni li jinsabu barra minn Malta biex jirċievu l-kura. Nitolbu sabiex il-mulej permezz tal-Ispirtu Santu jieqaf magħhom u mal-familjari tagħhom, iqawwihom u jagħtihom il-kuraġġ li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum qegħdin nagħmlu il-festa ta' Quddies kbir San Filippo Neri. Kien minn Firenze, tifel ta' notar, u kellu tziju kummerċjant qrib Cassino dak iż-żmien kien jisimha San Germano, din il-belt famuża. Missieru batu hemmhekk bħala żagħżugħ biex jitgħallem is-sena tal-kummerċ. Filippo Neri ħass is-sejħa li jkun totalment ta' Alla, mhux bil-fors bħala qassis. Mar Ruma beda jistudja u għamel 17-il sena jaħdem maż-żgħażagħ mal-poplu ta' Ruma bħala laik. Kien magħruf għal-karattru ferriħi tiegħu u għal-fatt li kien il-Vanġelu jippreżentah b'mod attrajenti ħafna. Wara ftit ta' snin sar saċerdot u dedika ħajtu għall-appostolat. Huwa magħruf bħala it-tieni missier tar-Rumani, iħobbuh ħafna għaliex Filippo l-Buono sabu saċerdot b'qalb tajba li jara fil-qlub u li jkellimhom il-kelma ta' Ġesu bil-qalb ta' Ġesu. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Filippo Neri biex aħna nkunu knisja li tħabbar il-ferħ tal-Evanġelju. L-Evanġelju mhux dwejjaq u lanqas sikkatura, imma kemm għandna bżonn bħajjitna nuru li verament il-Vanġelu huwa aħbar tajba. U għalhekk illum nitolbu maħfra ta' kemm il-darba aħna preżentajna l-Ġesu b'wiċċ laskri, kif ngħidu aħna l-Maltin, jew b'wiċċ imdejjaq jew qares. U minflok erfajna lil min qed jismana jew jiltaqa' magħna qabbejnieh u sewwidnlu qalbu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int dejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin. Fit-tieba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispirtu Santu li bih tkebżet mod tal-għaġeb il-qalb ta' San Filippo Neri. Bibne Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien minn Miletu Pawlu bagħat isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta waslu għandu qalilhom: Intom stess tafu kif jien ġibt ruħi kemm domt magħkom minn dakinhar li rfist l-ewwel darba fl-Asja, kif qdejt lil mulej bl-umiltà kollha, bid-dmugħ u bit-tiġrib li fih ħsibt ruħi minħabba tnassis tal-Lut. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom u nallimkom kemm fil-beraħ u kemm fid-djar
u nwissi lill-Lut u lill-Griegi li għandhom jindmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-mulej tagħna Ġesu. U issa araw jien imġiegħel mill-Ispirtu sejjer Ġerusalemm, bla ma nafx se jgħaddi minn għalija hemmhekk. Naf biss li l-Ispirtu Santu wrini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u tbatija. Iżda jien lil ħajti xejn ma nqisha għażiża għalija jekk mhux biex intemm il-mixja tiegħi u l-ministeru li ħadd mingħand il-mulej Ġesu, jiġifieri li nagħti xhieda tal-Evanġelju tal-Grazzja ta' Alla. U issa jiena naf li intom ilkoll li fostkom għaddejt inxandar is-saltna nintom se taraw wiċċi aktar. Għalhekk nistqar qudiemkom illum li jien m'iniex ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu, għax jien qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla jrid minnkom. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Xita bil-kotra inti battu Alla fuq l-art wirt tiegħek u meta kienet bilaċċ inti ħjejta. Il-poplu tiegħek ammar fiha, fit-tjubitek o Alla għal-fqajjar ħejjejta. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierek Sidi l-mulej minn jum għall-ieħor, jieħu ħsiebna Alla s-Salvatur tagħna, Alla tagħna u Alla li salvana. Il-mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu refajneh lejn is-sema u qal: Missier waslet is-siegħa. Għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek. Bħalma int tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu. Din il-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek Alla wieħed veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Jiena igglorifikajt lilek fuq l-art billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa Missier glorifika lili għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jiena għarraft ismek lil bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u inti tajthom lili. Huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek, għaliex il-kliem li int tajt lili jiena tajtu lilhom, huma laqgħuh u għarfu ta' bil-ħaq li ħriġt minnek u emnu li inti batni. Jiena għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja imma għal dawk li inti tajtni għaliex huma tiegħek. U dak kollu li hu tiegħi huwa tiegħek, u dak li hu tiegħek huwa tiegħi, u jiena glorifikat permezz tagħhom. U jien m'għandix aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja u jiena ġej għandek. Il-kelma tal-mulej. Dawn il-ġranet qabel Pentekoste għajt il-50 naqraw siltiet sbieħ ħafna imma pjuttost impenjattivi mill-Evanġelju skont San Ġwan. Propju d-diskors imsejjaħ saċerdotali ta' Ġesu li nsibuh fil-kapitli 16 u 17 tal-Evanġelju skont San Ġwan. Hawnhekk Ġesu qiegħed fid-dialogu mal-missier, ma' missieru l-mulej, qegħdin fl-aħħar ċena ftit sigħat qabel tibda il-passjoni ħarxa tiegħu
U Ġesu jitkellem dwar il-glorja. Il-glorja li biha taġieħ lill-missieru u il-glorja li bih il-missier jaraf l-ubbidjenza tal-iben. Jiena igglorifikajt lilek fuq l-art. U jgħidlu wkoll waslet is-siegħa għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek. Kelma sabiħa li tfisser lill-Ispiritu Santu hija proprju din il-kelma glorja bil-Grieg doxa. Ħafna drabi isem ieħor għall-Ispiritu Santu huwa proprju glorja, l-Ispiritu li huwa l-glorja ta' Ġesu. Imma espressjoni sabiħa li nixtieq nieqaf ftit fuq għallum hija dik li Ġesu jgħid dwar id-dixxipli tiegħu dwarna. Dak kollu li tiegħi huwa tiegħek u dak li hu tiegħek huwa tiegħi. U jien, jgħid Ġesu lill-missier, igglorifikat permezz tagħhom, permezz tad-dixxipli tiegħi. Issa aħna kif nigglorifikaw il-mandamenti tiegħu. U l-glorja ta' Ġesu tidher b'mod qawwi fil-qaddissin tiegħu. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' qaddis li fil-ħajja tiegħu igglorifika lil Ġesu billi xandar il-ferħ tal-Evanġelju, espressjoni tant tal-qalb il-Papa Franġisku. Filippu Neri kien bniedem li għex qrib ħafna l-poplu fit-toroq ta' Ruma. Ħafna mill-knejjes fiċ-ċentru ta' Ruma għadhom iżommu it-toma u t-tifkira ta' Filippu Neri li kien jgħix fis-seklu 16, twieled fl-1515 u miet fl-1595. Prattikament seklu sħiħ kien immarkat bil-ħajja u bil-preżenza ta' dan is-saċerdot ġeneruż u qalbini u għaref. Kien bniedem li qatt ma fittex il-fruwa tad-dinja, kien jaf x'inhi, kien ittentat minnha wkoll. U kellu umiltà kbira li ħabbitu ma' ħafna nies, anke ma' nies qawwija ħafna u potenti, inkluż il-papiet, ħafna papiet kienu jafdaw fil-parir ta' San Filippu Neri u ngħidli l-istorja u nagħlaq. Darba minnhom f'Ruma kien hemm mara li bdiet tgħid li tidrilha l-Madonna u jidrilha Ġesu u kienu jmorru ħafna nies għandha u saret importanti ħafna din u l-Papa rrid ikun jaf tassew x'inhi din il-mara li qed tgħid li hija santona. U bagħat il-Filippu u Filippu kien diġà anzjan dak iż-żmien u ma tantx kellu ħeġġa imma la talab il-Papa Filippu kien iħares hekk il fuq u jgħid nobdi u mmur. U nseta li meta kellu jmur għand din il-mara Quddiesa minn inverted commas kien bdiet maltempata kbira. Wasal għandha ħabbat il-bib qasra mimlitajn u għalilha Sinjura għalilha jimporta nidħol ftit nistrieħ għandek u qaltlu inti qasra imġiddem mimlitajn tiġi għandi mara Quddiesa li tidrilha l-Madonna. Għalija grazzi Sinjura Alla, skużani li inkomodajtek. U mar lura, marant il-Papa għallu santità tinkwita xejn għax m'hemm xejn. M'hemm xejn. U l-Papa għallu grazzi Pippo. Il-qaddisin għandhom X-ray speċjali, tgħidulhom għalhom speċjali huma bħalna aħna nindunaw minnu fake u min mhuwiex. San Filippu wkoll kellu l-umiltà li jaraf li huwa midneb u qatt ma kien jiġġudika l xi ħadd, espressjoni sabiħa tiegħu kien jara xi ħadd dak iż-żmien tagħmel xi waħda tinkiteb għal forka. U ġieli kien jgħidilhom iż-żgħażagħ tiegħu nistgħu nkunu aħna jekk mhux għall-grazzja t'Alla. Dak stajt inkun jien kieku mhux għall-grazzja t'Alla. U hekk kien jgħallimhom ukoll ma jiġġudikawx.
Jiena wedkom li se ngħid storja waħda, imma tentazzjoni mhux se nirbaħha, se ngħid l-istorja l-oħra famuża tiegħu ta' waħda li kienet paċ ħafna fuq in-nies marret errandu għalila qabel nagħtik la-soluzzjoni muraqbat tiġieġa. Neħħila ir-rix kollu u mbagħad ħallihom ituru għat-triq, hekk marrieħ. U erġejja dik marret qaltlu hekk għamil tajjena lil din l-imbirka tiġieġa nittifta. Għalila sew, għalila issa mur u iġbar ir-rix. Għaltlu niġbor ir-rix, maqtar ma li riħ kollha. Għalila sinjura ipprova jiġbor il-kelma li jett. Għalila terġax, ejja ħanaħfillek, imma terġax. Nitolbu l-San Filippu Neri biex aħna nħarsu lejn xulxin u lejn nfusna naqra ironija, ma neħdux lil nfusna ħafna bis-serjetà. Nibda mill-Arċisqof, il-Papa nħalluh waħdu. Imma ukoll narfu li l-Evanġelju ta' Ġesu huwa l-Evanġelju tal-glorja. Imbirek intmu li Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek, tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Li minnu jsir għalina x-xogħol. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Filippu Neri nagħtu ruħna dejjem u bil-ferħ għall-glorja ta' ismek u għas-servizz tal-proxmu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wera lilu nnifsu bid-djer lid-dixxipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina
il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoxbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Filippu Neri u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma u wiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażin. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħinna tiegħek tkun għaliha ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa ġisem u d-dem ta' Kristu.
Nagħmlu flimkien it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċivik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk biex bħal San Filippu Neri dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tas-sew bi Kristu Sidna. U bl-interċessjoni ta' San Filippu Neri nitolbu li m'għandumux ma nkun nistgħu niċċelebraw l-Ewkaristija u nitqarbnu mill-knejjes tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej, irroddu ħajl lill-Alla. Santu, Amen. Ejjew nofru dan ir-Rużarju biex il-mulej iħenna lina u jberikna bis-saħħa u bil-għoża għal xulxin. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżla ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Sant. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ma daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mbulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mbulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mbulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Gloria al-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu li xaħna trufnati u li teva. Lilek li tnidu aħna nikbu nolf u f'dan l-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Quddieshom Malla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titind kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dilubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jistrieħu fis-slim. Mulej ħnina, Mulej Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu isma. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qatt. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Quddies Alla, Trinità Quddies Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja Talla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-ħaġe, Om tal-paririt tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull ima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apposti, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mlista minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Frinna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Lopalina Quddieshom Malla, Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristus. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bel tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Malla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju.
Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-Kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu. Hekk naslu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju li ser jiġu mtennija l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Nistedinkom issegwu il-vlog tal-Arċisqof bit-titlu 5 snin minn Laudato Si fl-anniversarju tal-enċiklika tal-Papa Franġisku. Dan il-vlog isibuh fuq il-YouTube channel tal-Arċidjoċesi ta' Malta u fuq il-website www.knisja.mt fis-sezzjoni Vlogs tal-Arċisqof.
Infakkarkom li fuq l-istess website tistgħu issibu wkoll id-direttivi tal-isfijiet dwar il-Quddiesa tal-funeral li ġew ippubblikati nhar il-ġimgħa. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.